Ihenna lina l-esta kollox, jaqfrilna dubietna, jwassalna fil-ħajja ta' dejja. Mulej. L-Evangelju. Alla, u għalla, li jwettaq sew lilkom u sew lilna fi Kristu u li kossagrana. Ħalli għuda ċej spunt miż-żewġ li tratti li għaw. Li isma Izrael dak li għuda. Mela rridu nrabbu ħafna l-kapacità li nisimgħu. U għalla jkellimna permezz tal-kelma tiegħu u jkellimna. Wieħed mill-vantaġġi fil-qudiesa fl-akkademja hija li ma tissuhom flus. Ma tkunx ta' nagħmlu l-ġabra xi sew rasu. Sarà la tarde, ma la vita è come un vino, e il giovinato a lui la spa, ma l'esistà, tanto dal luogo che Cristo si chiama. Ciò come un uomo muori e l'antichi, e tarai come un barra schierati. Memori. Ehi, et in hos, li intom, ħadkunu rappresentanti deni, tal-korp tal-polizija, et nħos li dom ħadkun wieħed mill-gruppi li ħajkun verament ta' suċċess. Tal-karriera twila, jien min kien jgħid li 37 sena ilu lillu. Tagħmlu dak kollu possibbli issa biex tieħdu t-tagħim kollu, t-taħriġ kollu li ħajtuhom dawn it-tliet xhur, però ftakru wkoll li t-taħriġ mhux se jaqgħu, se jkollkom l-opportunità qudiem li tkabbru l-karriera. Nimġibatakom t-rifletti, mux fuqkom bis, ma fuq l-uniformi li t-nsu, fuq il-kor kollu.